Tul il-jum tas-sibt id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili assista l 3 operazzjonijiet differenti delikati fi ftit sigħat. Is-sibt filgħodu vettura aċċidentalment ittajjar għatta persuni fuq il-monti ta' Ħażabbar fejn tħalli diversi persuni midruba iżda l-kol f'kundizzjoni stabbli. L-ewwel indikazzjonijiet urew li dan kien inċident u ma sarx b'intenzjoni. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tas-CPD Peter Paul Koleiro fl-isfond ta' dawn l-inċidenti li ġew ikkontrollati mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn qal li x-xogħol f'dan l-ewwel każ inqasam fi 3 partijiet. L-ewwel ħaġa bdejna ngħinu s-servizzi tal-emerġenza li ttobbaw lin-nurses għaliex ċertu affarijiet inkunu nistgħu nagħmluhom aħna biex niffaċilitawlhom ix-xogħol ħalli huma jiffukaw fuq dak li huwa iktar importanti. Tieni ħaġa kienet li nagħmlu reassessment tal-erja għaliex f'inċident bħal dak jista' jkollok nies li jkunu ntlaqtu, jkunu mitlufa minn sensihom u forsi ħadd ma qed jinduna bihom. U t-tielet ħaġa ridna nistabbilixxu li ma kienx hemm xi periklu ieħor li seta' jkompli iweġġa' aktar in-nies. Żied jispjega kif huma jgħinu wkoll sabiex jitwasslu n-nies permezz tal-ambulanzi fl-Isptar Mater Dei, kif ukoll assistew fl-investigazzjonijiet. Segwa l-inċident ta' Ħażabbar nirien f'parkeġġ Fawdex li nbeda b'vettura li nħakmet minn nirien. Għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija ġewwa Għawdex fil-car park ta' Sixth Form ġie notifikat li kien hemm karozza qiegħda taqbad, il-units tal-Protezzjoni Ċivili rispondew u r-riżulta li kien hemm karozza van propjament ġistulari taħt l-art li qabad ħannar. Membri tal-Protezzjoni Ċivili ta' Għawdex waqfu l-nar milli jinfirex iktar u kontrollaw in-nirien. Is-sibt filgħaxija segwa nirien fil-fera tal-Bank of Valletta ta' Ħażebbuġ li minkejja operazzjoni delikati min-naħa tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili din issolviet fi ftit ħin. Fid-9:30 ta' filgħaxija ġewwa Malta bank prinċipali qabadlu ftit equipment u l-istess ukoll kellna nar ġewwa bank kien xi nar kbir però għamel ħafna duħħan u l-units tagħna u l-membri tagħna daħlu u tfew dan in-nar ukoll.